Is-Sibt tat-tielet ġimgħa matul is-sena, sena 2. Qari mill-Evanġelju ta' San Mark, kapitlu 4, versi minn 35 sa 41. F'dak iż-żmien, x'insar fil-għaxija, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ejjew naqsmu għax-xatt ieħor. Ħallew in-nies u ħaduh magħhom kif kien fid-dgħajsa u marru miegħu dgħajjes oħra. U qam rifnu kbir u l-mewġ beda tila għal ġo-dgħajsa, hekk li kienet ġa bdiet tintela bl-ilma. U kien fil-poppa rieqed fuq imħadda. Qajmuh u qalulu: Mgħallem, dan qisu mhu xejn għalik li aħna se nintilfu. Imbagħad qam, ordna lir-riħ u qal lill-baħar: iskot, biżżejjed. U r-riħ waqaf u waqgħet kalma kbira. U qalilhom: dal-biża' kollu għaliex? Mela m'għandkomx fidi? U qabadhom biża' kbir u bdew jgħidu lil xulxin: dan minhu mela biex saħansitra r-riħ u l-baħar jisimgħu minnu. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. X'hemm aktar qawwi mill-biża', anki mill-biża' tal-mewt li titlef ħajtek. L-Iskrittura tagħtina tweġiba. M'hemmx biża' fl-imħabba, imma l-imħabba perfetta tkeċċi l-biża' l barra. Mill-ewwel ittra ta' San Ġwan, kapitlu 4, vers 18. U fil-ktieb tal-Għanja tal-Għanijiet insibu: l-imħabba aktar mill-mewt qawwija. Il-preżenza ta' Ġesu rieqet fit-tempesta u l-baħar imqalleb tirrivela il-fidi rieqda tad-dixxipli tiegħu. Huma beżgħu li ser jitilfu ħajjithom minkejja li kellhom lill-mulej u s-sit magħhom fuq id-dgħajsa. Huma kienu reqdin għal Kristu fil-waqt li huwa kien preżenti għalihom meta kellhom tant bżonnu. Il-mulej dejjem preżenti għalina fil-ħajja tagħna u meta ngħaddu minn mumenti ta' prova hu jistaqsina l-istess mistoqsija: għaliex qed tibżgħu? Mela m'għandkomx fidi? Inti għaraf tal-preżenza tal-mulej fik, mod speċjali meta tħabbat wiċċek mat-tempesti tal-kuntrarju, niket jew tentazzjoni? Kull darba li nkunu mħabta bit-tiġrib, il-mulej qiegħed hemm preżenti bl-istess messaġġ: jiena hu, la tibżax. Mulej, għamel li dejjem naraf il-preżenza tiegħek li tagħmmar fija u f'mumenti ta' tiġrib jew biża' ħansib il-kuraġġ u l-qawwa biex naġixxi kif kieku taġixxi inti. Għenni u għallimni inserraħ fuqek f'kull ċirkustanza tal-ħajja tiegħi u li nafda fl-għajnuna tiegħek kemm fil-kuntrarju kif ukoll fit-tiġrib. Amen.